It-task force li tqabdet mill-Gvern dwar l-intelligenza artifiċjali għaddejja b'konsultazzjoni pubblika sabiex il-pubbliku jkun jista' jsemma leħnu dwar l-etika fl-Istrateġija Nazzjonali dwar l-Intelligenza Artifiċjali. Din mistennija tiġi ppubblikata f'Ottubru li ġej. Tkellimna ma' Wayne Grishti, iċ-chairman tat-task force, fejn spjeganna li l-intelligenza artifiċjali forsi mingħajr ma nafu qed nesperjenzawha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Illum ħafna minn nies ġa jużaw element qawwi ta' AI. Nieħdu pereżempju Netflix, sewwa il-Netflix fejn inti skont x'tara u skont l-interessi tiegħek qed jagħmillek rekomandazzjoni ta' x'films ta' x'serie tista' tara. Bħalma ġara fil-qasam tal-blockchain, pajjiżna qed jagħmel avvanzi kbar fis-settur tal-intelligenza artifiċjali u huwa meqjus bħala wieħed mill-pajjiżi pioniri fil-qasam. Għalhekk trid tinħoloq strateġija sabiex ikun mustabbiliti l-linji gwida li jkunu jistgħu jservu bħala bażi għall-iddiżinjar u l-implementazzjoni ta' sistemi tal-intelligenza artifiċjali. Inti bħala startup li għandek idea tista' tiġi minn hawn Malta. Tiddiżinja il-prodott tiegħek, tibnih, timxi speċjalment mal-ethical framework, mal-prinċipji u mal-kontrolli ta' governanza li poġġejna fih. Tillonċjah, tittestjah, tara li bħala prodott huwa sod biex imbagħad tkun tista' tbieħu globalment. B'din l-istrateġija, il-bniedem se jibqa' dejjem fiċ-ċentru tat-teknoloġija u għandu jkun hemm rispett lejn ir-regolamenti u l-valuri u d-drittijiet fundamentali tal-bniedem. Spjega li sistemi tal-intelligenza artifiċjali għandhom ikunu imparzjali u ma jkollhomx preferenzi għall-ebda ġeneru jew razza. Hawnhekk Grishti fakkar kif wara li jingħataw il-konsens, kumpaniji bħal Google qed jiġbru ammonti kbar ta' informazzjoni dwar it-tfittxijiet li jkunu qed isiru u għalhekk huwa importanti ferm li jkun hemm qafas regolatorju b'saħħtu li jħaddan l-etika bħala wieħed mill-prinċipji ewlenin. Anke jekk mort restorants ta' ċertu tip, ħajissuġġerilek restorants oħrajn li huma tat-tip tiegħek. Ġifieri tant kemm qed tinġabar data minn daw il-big companies bħal Google, illi l-etika hija ferm importanti biex tipproteġi il-min qed jużaw. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.